Ġuvni ta' 24 sena mill-Gudja weġġa serjament il-lejl li għadda meta l-karozza li kienet isuq inqelbet fil-Coast Road viċin l-Splash and Fun. L-inċident seħħ it-tnejn għal-ħabta tad-9 ta' filgħaxija. Ir-raġel ittieħed l-isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat li kien jinsab fil-periklu tal-mewt u qed jingħata l-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Intant l-investigazzjoni tal-pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin. U fl-istess triq ftit metri l-bot Renault Laguna skidjat u baqa' dieħla f'ħajt tas-sejjieħ. Ħadd ma weġġa f'dan l-inċident li seħħet li ta' filgħodu għal-ħabta tas-2 u nofs. Jirriżulta li sewwieq rumen ta' 28 sena li jgħix il-Gargur skidja fuq l-ilma tax-xita. Intant flejlet il-mili tal-ħabta tad-9 u nofs ta' filgħodu xarabank tal-Arriva baqa' dieħla f'ħajt tas-sejjieħ u fil-faċċata ta' dar privata. L-inċident seħħ fil-Mata b'limiti tan-Naxxar. Ix-xufier ta' 57 sena minn Santa Lucia u 3 passiġġieri ittieħdu l-isptar fejn ġie ċertifikat li ħadd minnhom ma jinsab fil-periklu tal-mewt. Fost il-passiġġieri li ttieħdu l-isptar kien hemm anzjana li sofrit ġrieħi gravi. Żewġ żwiemel mietu kmieni dalgħodu meta baqgħu dieħlin van fit-triq prinċipali li minħat tard twassal għar-Rabat. L-inċident seħħ wara li 6 żwiemel ħarbu minn għalqa fil-viċinanzi għall-ħabta tal-5 ta' filgħodu. Fuq il-post marru l-Pulizija tad-Distrett tar-Rabat u flimkien ma' sit iż-żiemel irnexxielhom jaqbdu żwiemel maħruba u jevitaw inċidenti oħrajn. It-triq fejn seħħ l-inċident ingħalqet għat-traffiku għal xi ħin.